Malta tinsab fil-qiegħnet fir-riċerka u l-innovazzjoni u hemm il-ħtieġa li din tkun indirizzata mill-Gvern fil-budget li jmiss. Dan kien kliem il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb meta l-ġimgħa ġew ippubblikati il-proposti tal-istess Kamra dwar il-budget 2020. Il-pajjiż qiegħed fil-qiegħnet fil-lista ta' nies li taw inizjattiva u inċentivi fl-eras tal-innovazzjoni u riċerka. L-ebda pajjiż lanqas Malta ma tista' tipproċedi u tiżviluppa fl-ekonomija tagħha jekk dan is-suġġett ma tieħdux bis-serjetà. Bla dubju hemm bżonn ir-riżorsi u hemm bżonn l-inċentivi biex l-imħuħ in-nies intelligenti Maltin, forsi anke barranin li jiġu f'dan il-pajjiż, kienu jistgħu jagħtu valur miżjud biex l-industrija tagħna tkun tista' tiġġedded u iżomm mal-pass ta' dak kollu li tiġi mal-bqija tad-dinja. Il-Kamra tal-Kummerċ tat ħarsa lejn 6 punti li jinkludu il-kompetittività, it-trasport, is-settur tal-kera, is-servizzi finanzjarji, il-kostruzzjoni u r-riċerka u l-innovazzjoni. Intant il-Kamra tal-Kummerċ ewriet it-tħassib tagħha fuq żiediet ta' spejjeż fl-industrija u s-sostenibilità tagħhom. Xwiereb kompla li l-kompetittività tal-pajjiż hija xi ħaġa essenzjali għall-ekonomija Maltija. Il-Kamra tal-Kummerċ ewriet ukoll it-tħassib tagħha dwar is-settur tal-kostruzzjoni u hija mħassba li l-Gvern qed jaħdem fuq ir-regolarizzazzjoni tas-settur wara numru ta' diżastri. Ma kienx għalfejn nistennew li 3-4 binijiet jaqgħu aggressja tal-lama weġġaħat biex nibdew nitkellmu fuq dan is-suġġett u nagħmluh serju. Il-Gvern ikkommetta ruħu sal-aħħar dis-sena jkollu l-awtorità tal-bini u l-kostruzzjoni nixtiequ li narawha. Fid-dawl ta' dan, il-Kamra sostniet li ma qablet xejn mal-aħħar liġi tal-Gvern u li din il-liġi ma solvit xejn fejn naqset milli tindirizza il-problemi fis-settur. Intant appellat lill-Gvern biex jagħti attenzjoni lil proposti tal-istess Kamra. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li pajjiżna hemm bżonn ukoll li jkun hawn ir-restawr tas-servizzi finanzjarji hekk kif ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ħadet daqqa l-isfel. Id-dokument infatti jindika li hemm il-ħtieġa li tkun implementata l-istrateġija li tindirizza l-ħasil ta' flus u li tikkumbatti l-finanzjar tat-terrorizmu.